Estiża l-iskema li permezz tagħha l-aktar familji vulnerabbli se jkunu jistgħu jibdlu l-appliances antiki fid-djar tagħhom. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Enerġija Joe Mizzi qal li l-iskema għandha lan li tnaqqas il-konsum tal-elettriku. Spjega li permezz ta' eżerċizzju fid-djar fost persuni identifikati bħala vulnerabbli f'Malta u Għawdex inażlu 250 dar li mingħajr ma jafu kienu qed jużaw konsum għoli ta' enerġija b'tamir domestiku antik u li jaħli ħafna aktar dawl minn dak modern. Permezz ta' din l-iskema, il-familji frankaw sa 250 euro mill-kont tagħhom. Bħalissa qed isir eżerċizzju mill-Aġenzija LEAP flimkien mal-Aġenzija għall-Enerġija u l-Ilma biex jiġu identifikati l-familji li se jibbenefikaw minn din l-iskema. Il-Ministru Joe Mizzi spjega li l-appliance se tiġi provduta kompletament b'xejn fejn il-kuntrattur intażel b'tender. Meta tiġi u janalizzaw kollox jaraw minn għandu bżonn, mbagħad jaraw li jittu ifornuhom b'dawk il-domestic appliances, però fl-istess waqt nembanejtu enfasi nagħmel enfasi. Li mhux sempliċement jibdlu il-domestic appliances, imma jispjegaw ukoll kif wieħed jista' jnaqqas mill-użu tal-enerġija. Il-koordinatur ta' din l-iskema mill-programm LEAP, Xavier Grima, qal li fid-djar Maltin u Għawċin qed isibu realtajiet differenti. Sostna li permezz ta' din l-iskema dawn il-familji vulnerabbli qed jibbenefikaw bil-bosta bħal nisa tad-dar li ilhom jaħslu l-ħwejjeġ bidejhom 4 snin għax il-magna tal-ħasil tikkonsma ħafna elettriku. Kienna familji li kien mhux kapaċi naħfu 400 euro, 500 euro biex nixtri friċċ jew freezer, li tajtu ili għejntuni u kelli kontijiet lura. Ġew dal-persuni ħallsu dal-kontijiet li kienu pendenti li kienu jħaddu. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija għall-Enerġija u l-Ilma, Manuel Sapjano, qal kif minn barra li qed jiġu mejjuna għad ta' familji qed titnaqqas il-produzzjoni tal-elettriku b'106 megawatts ta' enerġija fis-sena. Jiġifieri daqskemm jikkonsma elettriku lokal kbir f'ġurnata waħda.